il-kwestjonarju sa riżultat, diskutu il-riżultati ħarġet li il-parteċipanti il-preferenza tagħhom kienet għal-forma femminili dik bit-tarfqa kien hemm 75% li jaslu il-forma bit-tarfqa kemm f'kuntest iżolat kif ukoll f'kuntest sentenzjali. Kull ma kien hemm xi percentaġġ 1% ġifieri bejn l-iżolat u s-sentenzjali. Madankollu nstab il-frekwenza minn kontest iżolat għal kontest naqset. Meta kien hemm għażla bejn it-tarfqa u t-tarftriċi tal-femminili, il-parteċipanti fil-żewġ kuntesti preferew l-iktar it-tarftriċi. Eżempju, jekk kelli ambasċatriċi, preferew ambasċatriċi, preferew awditriċi. Iżda ma preferewx fil-każ ta' spettura spettriċi, preferew iktar spettura mill-ispettriċi. It-tarf A u essa, madankollu f'kuntest iżolat taw iktar preferenza lit-tarf A, waqt li fil-kuntest sentenzjali taw iktar preferenza lit-tarf essa. Fil-kuntest sentenzjali, kemm meta ntażlet il-forma maskili u kemm meta ntażlet il-forma femminili, ġifieri kemm meta ntażlet il-forma surġent u kemm meta ntażlet il-forma surġent, qed nġib eżempju b'surġent għax l-oħrajn ukoll l-istess. Kemm meta ntażlet il-forma maskili u kemm meta ntażlet il-forma femminili, l-aġġettiv li jkwalifika ġifieri l-aġġettiv ta' warajja qabel ma' suġġett tas-sentenza, ġifieri kelli surġent. Eżempju, surġent brava u surġenta brava. Ma tawniex pereżempju surġent bravu, ta' kien hemm min għażela ma mhux orjent l-riżultat raġel fl-istud li affettwat. Dawn l-erba' fatturi ekstralingwistiċi kienu stess l-età li kif ġa semmejt, il-lokalità u l-kuntatt mal-Ingliż. B'mod ġenerali ħareġ li dawn l-erba' fatturi ekstralingwistiċi ma affettwawx l-intelligence lin-nomi mistħarġa. Issa ħana likom xi osservazzjonijiet li nnotajt jien. Is-sess l-għażliet tal-parteċipanti irġiel u nisa kienu pjuttost simili, iżda ħareġ li n-nisa preferew ftit iktar il-forma maskili tan-nom. Da punt importanti, in-nisa preferew iktar il-forma maskili. L-età, it-tendenzi bejn it-tliet gruppi kelli bejn 18 u 25 kif għaddi kien għandilkom 30 u 45 u 50 il fuq. Kienu simili ħafna ta' xulxin, għalkemm dawk il fuq minn 50 sena preferew iktar il-forma immarkata, dik tal-femminili. Fil-lokalità, risposti ta' tliet gruppi tal-lokalità kelli Għawdex, il-naħa ta' fuq ta' Malta, il-naħa ta' fuq il-naħa ta' isfel ta' Malta. Tliet gruppi li kelli, kienu simili ħafna ta' xulxin, ma fetwax, il-kuntatt mal-Ingliż lanqas, ma kienx hemm differenzi għaliex il-preferenza dejjem kienet tal-forma femminili. L-intervista daw sekkom interessanti għax l-intervisti meta għamilt intervisti kif differenti minn ta' Angela Kallus li ridet il-forma femminili. Ridu iktar il-forma maskili. Fil-korp tal-pulizija kemm surġenti maġġuri u spetturi inforzaw li il-forma maskili aħna nużaw ġew. In-nies ta' barra jgħidu li hekk. Dew jgħidu li n-nies ta' barra li jiġu m'għandhomx jaqsmu jew mhumiex mitla ta' dal-qasam. Jgħidu li surġenta, spettura, imma minnu mitla tal-qasam, differenti minn kif għadt inti, jgħid li surġent, maġġur, spettur. Il-periti l-istess, il-presidenti l-istess, is-sinti l-istess u n-notara l-istess. Jippreferu iktar il-forma maskili għannu. L-avukati, peress li kelli tliet forum, l-avukati kelli avukata, avukatessa. Għal ma nafx minn semma ta' avukatessa, ma nafx ħadd mill-kellima semma ta' avukatessa għabba. Italjan, l-avukatessa jiena sibt li iktar preferewa dawk li għadhom żgħar fl-età. Li għadhom żgħar fl-età preferew avukatessa. Għallu li kien min għalli li fil-Taljan ġili wkoll jgħidu dottoressa, allura li preferu avukatessa. U kien hemm minnhom jiġifieri laqas tant avukatessa ma jagħmilx differenza. U l-inġiniera wkoll li preferew iktar il-forma femminili tan-nom. Ħanati xi ftit kwotazzjonijiet minn dak li ġbart jiena. Jiena daw l-intervisti rekordjajthom u ktibthom, traskribejthom fit-tesi tiegħi. Jippreferu l-forma maskili. Issa daw il-nisa
Għax dik il-forma korretta ta' kif suppost ingħad. Il-forma femminili l-posta dispreġġattiva. Jekk il-kariga għandha t-titlu ta' sindku, ma tgħidx sindka, u ma tgħidu li t-titlu tal-professjoni hija dak m'għandux għalfejn jinbidel għax inti mara jew raġel. Il-ġens jekk mhux is-sess m'għandux għalfejn jiddetermina. Per eżempju, kunsillier ma jgħidulux konsillieru, jissu xi ħadd tal-ħabba kozz, poġġejn. Allura, sindka tiġi issa interpretata bl-istess mod. Daw kif jaraw huma sewwa, il-forma femminili ddejjaq li nippreferi spettur, isek qed tgħid ma studaxxa għax tara raġel issejjaħ ma studaxxu. Ma tagħmel sens. Kien hemm oħra qalt li għalfejn għandna noqogħdu nagħmlu distinzjoni kif qed kemm ngħid fuq il-post tax-xogħol. Nippreferi jgħidu li perit għaliex ma nixtiex li fuq il-post tax-xogħol ikun hemm distinzjoni għax int mara u int raġel, għax fl-aħħar mill-aħħar l-istess xogħol nagħmlu. Daw għalfejn preferew il-forma raġunijiet għalfejn preferew il-forma femminili. Kien hemm għalien preferi perita għax perit toħloq ċertu konvinzjoni u vera. Jiena s'issa meta jsaqsuni għax in-nies isaqsuni jekk hux perit jew perita ngħidilhom li suppost perit. Però mbagħad, pereżempju meta nċempel ngħidulhom jiena l-perit u pratikament jaħsbu li qed inċempel f'eżempju perit raġel. Jekk jgħidu presidenta, jkunu jafu għal min qed jirreferu, għax jekk jgħidu president ikun hemm ftit konfużjoni kif għadni. U inġiniera għax jiena ta' sess femminili, bħalma hawn ħafna bil-maskil u femminil, hekk għandu jkun dan. U bdiet kellimni wara għalt li għax hemm tabib u tabiba, hemm segretarja kif għadhom kemm jgħidu segretarju u segretarja, għalfejn dawn inġinieru u inġiniera ma nagħmluhomx hekk ukoll. Il-konklużjoni mill-istudju li għamilt ħriġt li fil-waqt li n-nies komuni jirreferu għal fi professjoni xogħol jew kariga bil-forma femminili dik immarkata għax dik insibu l-aħjar biex nindirizzaw biex aħna niftehmu. In-nies intervistati dawk il-professjoni jew kariga jippreferu li jiġu msejħa bil-forma maskili. Tajjeb li nixtieq li l-istudju tiegħi kien iktar iffukat fuq kif in-nies komuni jippreferu jiġu msejħa. Għalhekk ħadd ftit, imma tajjeb li jsir studju iktar usa, iktar vast li jieħu iktar professjonijiet, iktar f'kull professjoni jkun hemm iktar parteċipanti.